Il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis li għaddiet mill-Parlament it-Tlieta fija qafas leġislattiv b'saħħtu għall-iskop vera responsabbli. Fost oħrajn tinkludi li ma tistax tpejjeb il-kannabis barra fil-pubbliku u dawk li jpejpu l-kannabis quddiem minuri jistgħu jeħlu multa ta' bejn 300 u 500 euro. Ma' News ix-xjentista Maria Vella, iċ-Chairperson tal-Kumitat dwar ir-riforma tal-kannabis, spjegat li l-idea tar-riforma kienet waħda li tħares li l-konsum tal-kannabis ma jiġix ippromovut, iżda il-liġi tirrikonoxxi r-realtajiet fis-soċjetà. Aħna ma rridux li persuna tpejjeb il-ħaxixa barra. Dak qatt mhu permissibbli u qatt mhu se jkun. Speċjalment jekk ikun quddiem minorenni. Maria Vella spjegat kif fil-Kumitat hemm professjonisti mis-settur edukattiv u anke dawk ta' nfurzar fosthom membri mill-korp tal-Pulizija. Fl-intervista ma' News, Vella qaltilna kif dar jistgħu jitkabbru massimu sa' 4 pjanti tal-kannabis anke f'każ li jkun hemm iżjed minn persuna waħda li jpejpu l-kannabis. Aħna iddeċidejna li 4 mhux inqas mhux iktar għax pjanta tal-kannabis tieħu bejn 4 u 9 xhur biex tikber, jiddependi xi strain, jiddependi fejn tkun, jiddependi d-dawl. Hemm ħafna fatturi. Bekk peress li jkollok 4 pjanti u li huwa l-massimu, persuna jista' jkollha l-opportunità ta' rotazzjoni, jiġifieri bekk qatt ma tispiċċa b'xejn u bekk aħna qegħdin inbedu dik il-persuna mill-illegal black market. Meta staqsejna l-xjentista dwar ċertu tħassib fuq il-liġi, hija qalet kif lan ta' din il-liġi huwa li ma nħarsux lejn dawk li jagħmlu l-użu mill-kannabis bħala kriminali. Aħna qegħdin inħarsu biex din il-problema li hija reali li hija magħna fis-saqajn kuljum ma nkomplux nitfawha taħt it-tapit. Hija iktar faċli li ovvjament nitfawha taħt it-tapit. Imma ovvjament aħna rridu nħarsu u nipproteġu s-saħħa tal-poplu. Hija qaltilna kif dawk il-minuri li jinqabdu ipejpu l-ħaxixa se jitresqu quddiem tribunal. Hemmhekk aħna se nagħtuhom care plan, aħna se ngħinuhom biex ma jkomplux jaffaċċjaw din il-problema weħidhom. B'din il-liġi li għaddiet it-Tlieta se tkun qed tinħoloq ukoll awtorità li għandha 3 anijiet. Fejn bażikament ħajkun hemm iktar infurzar, iktar edukazzjoni u kampanji robusti ta' edukazzjoni effettivi flimkien ma' entitajiet oħra. Apparti minn hekk hemm regolazzjoni fuq x'kannabis qiegħda tiġri f'Malta. Ix-xjentista qalet kif l-iżjed importanti b'din il-liġi huwa li jiġi kontrollat is-suq illegali li kull ma jmur aktar qed iżid il-beħ ta' droga sintetika.